Nikkundannaw bil-qawwa kollha kull forma ta' razziżmu u biża' lejn il-komunitajiet barranin f'pajjiżna. Saħqet dan il-General Workers Union fi stqarrija wara li l-eks kap nazzjonalista Adrian Delija għamel attakk tipikament tal-lemin estrem kontra kull barrani li jinsab f'pajjiżna, mhux l-inqas dawk miż-żewġin lil Maltin u wliedhom. Fil-Parlament l-eks kap nazzjonalista refera għal sitwazzjoni skontu ta' tkexkix fejn sema ċifri minn 6 lokalitajiet fejn hemm iżjed barranin Maltin. L-istatistika ħadha minn rapport ta' in-Nazzjon li jipprova jimmina tkabbir bla preċedent li qed jinħoloq f'pajjiżna. Brabta ma' dan is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Joseph Buġejja irrimarka li minkejja li ċerti lokalitajiet raw tibdil demografiku dan qatt m'għandu jintuża fi kliem populist u ta' mibeda kontra l-barranin. Sostna li hu tal-mistħija kif nies jużaw ir-razza biex ibeżżaw u r-razziżmu qatt mhu aċċettabbli fl-ebda forma. F'diskors fil-Parlament fil-bidu ta' din il-ġimgħa Delija attakka lil kull ċittadin, inkluż dawk mill-Unjoni Ewropea stess, dawk li qed irabbu familja ma' Maltin u Għawċin u oħrajn li qed jaħdmu f'setturi kruċjali għal pajjiż. Il-General Workers Union aċċennat lil ħaddiema barranin f'Malta u maħtieġa u jimlew irwoli essenzjali f'diversi setturi, waqt li jiġu Malta biex jaqilgħu l-għajxin tagħhom u mhux biex jiġu diskriminati. Tenniet li sfidi li hemm ma jiġux solvuti billi noqogħdu nbeżżaw lin-nies u nqanqlu l-mibeda lejn persuni skont ġenshom. Id-diskors ta' Delija l-ħamis ukoll ġab il-kundanna tal-eks Prim Ministru Joseph Muscat li staġeb kif ħafna li jriduha tal-akbar soċjalisti fuq il-midja soċjali baqgħu lanqas nifsu kontra dan. Dr. Muscat ukoll staqsa lil Partit Nazzjonalista li ma' minn dawn il-barranin kollha se jkun qed ikeċċi jekk xi darba jiġi fdat bil-poter.